Ix-xogħlijiet fuq il-bastjun ta' San Nikola f'Bormla qed javvanzaw ġmielhom bil-proġett issa daħal fil-fażi tar-restawr wara diversi xhur ta' xogħol preparatorju. Il-proġett li beda f'Novembru li għadda taħt is-supervizjoni tad-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni jinkludi interventi estensivi biex jiġi salvagwardjat dan is-sit storiku. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici, flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli, żaru s-sit biex jaraw mill-qrib il-progress li sar. Fost l-isfidi ewlenin tal-proġett hemm l-aċċess limitat għaż-żona li qed jagħmel ix-xogħol aktar kumpless. Skont il-Ministru Bonnici, parti mill-bastjun kienet ġarbet ħsarat serji waqt it-tieni gwerra dinjija. Għaldaqstant, il-proġett jinkludi wkoll il-bini mill-ġdid tal-parti meqruda b'attenzjoni kbira biex tinżamm l-awtentiċità storika tal-istruttura. Huwa enfasizza li l-għan ewlieni huwa li jiġi ppreservat u msaħħaħ il-valur kulturali u storiku tal-bastjun. Is-Segretarju Parlamentari Zerafa Civelli sostniet li dan l-intervent huwa parti minn inizjattiva usa biex jiġu restawrati l-fortifikazzjonijiet tal-Kottonera li huma meqjusa bħala patrimonju ta' valur kbir. Hija rrimarkat ukoll ir-rwol importanti tal-kollaborazzjoni bejn il-Gvern, il-Kunsilli Lokali u l-Fondazzjoni Kottonera biex dawn il-proġetti jitwettqu. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Kottonera Joe Mizzi.